strutturi ta' kobor enormi magħrufa bħala girders, pulizija fit-triq u inġenji kbar għaddejjin fid-direzzjoni opposta ta' dik li fija normalment ikun għaddej it-traffiku. Dan kollu meta l-erba bil-lejl mis-sit ta' l-ex shipbuilding fil-Marsa telqu l-ewwel travi ta' kobor enormi li tpoġġew fuq il-kolonni biex bdiet tieħu iktar il-forma il-flyover tal-Kappara. Din ix-xena li tixhed kemm kbir il-proġett miljunarju li għaddej fil-Kappara li se tibqa' tkun ripetuta għal tliet tim oħra sakemm kollox ikunu nġarru tmien travi li nġibu Malta minn Spanja. L-itwal travu huwa twil ma' 30 metru u eventwalment iridu jinġarru tmien travi oħra biex b'kollox ikunu trasferiti total ta' 16. Il-kumpanija Spanjola li ħadmet it-travi batithom bil-baħar minn La Coruña fi Spanja għal Malta.